Huwa aċċettabbli li fl-2026 il-ġenituri għadhom bla leave speċifiku għal meta tfal ikunu morda? Lesti li nintroduċu liġijiet li inkoraġġixxu lill-irġiel biex jieħdu iktar leave għall-familja? Dawn kienu wħud mill-mistoqsijiet li tqajmu waqt dibattitu organizzat minn Vassallo Group fl-anniversarju ta' 80 sena fin-negozju, konferenza bl-isem Cradle and Career, Easing the Work Family Squeeze, u li kien indirizzat minn diversi esperti u msieħba soċjali. Net-News tkellem ma' Natalie Briffa Farrugia, iċ-chairperson ta' Vassallo Group, li spjegat li bħala kumpanija nidew dan id-dibattitu biex jinstab bilanċ bejn il-familja u x-xogħol. Aħna nemmnu ħafna li il-bilanċ bejn il-ħajja u l-ħajja tal-familja huwa importanti ħafna, nippruvaw ngħixu aħna wkoll u bħala employer ta' 2040 ruħ naħseb aħna nirrappreżentaw il-pols tas-soċjetà, speċjalment meta 63% tan-nies li jaħdmu magħna huma nisa. Għalhekk aħna dejjem inkunu minn ta' quddiem biex inmexxu il-vuċi tagħna f'isem in-nies li jaħdmu magħna u f'isem il-bżonnijiet tal-pajjiż għax nemmnu li hemm realtajiet li nistgħu ntaffuhom u aħna nemmnu bisħieħ li iżjed kemm ikun hemm miżuri, iżjed kemm ikun hemm kemm inħarsu lejn dan is-suġġett b'mod holistiku u kulħadd jagħmel il-parti tiegħu, rappreżentanza tas-soċjetà ċivili, l-employers, il-familji, iżjed nistgħu nkomplu ngħinu biex il-familji Maltin ikomplu jikbru. Il-professur Anna Borġ fl-intervent tagħha spjegat li sfortunatament ma nitkellmux biżżejjed dwar il-kwalità ta' care centers, dan minkejja li dan huwa l-post fejn it-tfal għattaw l-iktar stadju delikat ta' ħajjithom u li jħalli impatt fuq xi kwalità ta' tfal qed intellaw. Fuq din il-kwistjoni tkellmet ukoll Rachel Bondi Attard, illi saħet li għandu jkun hemm iktar infurzar fuq l-istandards ta' childcares u spjegat li din it-tieqma il-Kamra tal-Kummerċ tkellmet kemm il-darba dwarha tant li kienet imniżla fil-pre-budget document tagħhom. Joseph Vella f'isem l-UHM Voice of the Workers għall-soċjetà kienet li sawret l-irġiel biex ikunu il-breadwinners u għalhekk hemm bżonn ta' bidla kulturali. Saħaq li dan jista' jkun possibbli permezz ta' studju hekk kif għamel referenza għal fatt li l-aħħar Active Market Policy li kienet iffirmata mill-imsieħba soċjali kollha saret fl-2012. Tenna wkoll li minkejja li fis-soċjetà tagħna fil-maġġoranza żewġ ġenituri qed jaħdmu fuq bażi full-time, xorta waħda hawn inqas flus fl-idejn u għalhekk is-suċċess ekonomiku li tant niftaħru bih mhux jinħass. Mark Bonnici f'isem l-Emuti saħaq dwar l-importanza li jibdew daħlin miżuri varji li jgħinu l-familji u li mhumiex ta' one size fits all. Fl-waqt li Ivan Refalo f'isem il-Malta Employers spjega li hemm każi fejn il-ħaddiema jażlu impjiegi ta' grat inqas u li għalhekk isarfu f'paga iktar baxxa, però li joffru iktar flessibilità. Intant din il-konferenza kienet indirizzata wkoll mix-Shadow Minister Ryan Kallus li sostna li danu l-mument biex nirriflettu l-qudiem u naraw x'futur nixtiequ għal pajjiżna. Tenna li x-xogħol u l-familja ma għadhomx żewġ dinjiet separati u għalhekk qed nesperjenzaw sitwazzjonijiet fejn persuni kapaċi immens qed ikunu kostretti jażlu bejn ix-xogħol u l-familja. Ixju oħra li qed jaffaċċja pajjiżna u li jkomplu jitfgħu pressjoni fuq il-familji huma spejjeż tal-ħajja, inkluż in-nefqa tal-proprjetà, popolazzjoni li dejjem qed tikber, aging population, u ħin twil biex naslu minn post tal-ieħor. Kompla jgħid Ryan Kallus u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jitlob għal maternity, paternity u parental leave itwal. Skont sħarriġ li sar fil-2024, 71% rridu maternal leave itwal tal-inqas 6 xhur, 72% rridu paternity leave itwal imħallas, 61% parental leave itwal imħallas u 75% jridu 10 sa 15 il-ġurnata leave għal meta tfal ikunu morda. Nazzareno Vassallo, l-fundatur ta' Vassallo Group, spjega li 5 ilu meta ġiet irreġistrata l-kumpanija kienu 6 shareholders u 6 ħaddiema, kollha irġiel, u meta inizjalment introduċa l-ħutu nisa f'dan is-settur tal-kostruzzjoni li kien kompletament dominat mill-irġiel kien jisu qed iwettaq skandlu. Illum il-ġurnata 63% tal-impjegati ma' din il-kumpanija huma nisa. Il-membru parlamentari Andy Ellul kien mistieden però ma attendiex għal din l-attività fejn tqajmu diversi punti interessanti mill-professur Borġ e kif fost l-oħrajn spjegat li iktar minn 67% tan-nisa u 85% tal-irġiel sabu diffikultà biex jaqdu responsabiltajiet tal-familja.